L-obeżità għadha qed taffettwa lil ħafna Maltin u Għawċin. Studju li sar fl-2010 fost tfal ta' 6 snin juri li iktar minn 40% minnhom għandhom piżejjed. Fost dawk ta' bejn 25 u 64 sena, kważi nofshom għandhom piżejjed. Matul il-jum tal-erba' tella ta' attività bilan li titqajjem iktar kuxjenza dwar dil problema kbira f'pajjiżna. Numru ta' stents kienu armati fosthom dawk bl-ikel tad-dieta, apparat tal-ġim u anke stent fejn dawk preżenti setgħu jagħmlu test ta' zokkor, pressjoni u pis. Intremat ukoll stent tal-assikurazzjoni għaliex dawk li għandhom piżejjed normalment isibuha diffiċli biex jingħataw assigurazzjoni għal ħajjithom. Ikun hemm każi fejn komplikazzjonijiet fis-saħħa tal-bniedem jirriżultaw għal premiums ola jew anke f'ċerti każi li l-assigurazzjoni ma tiġix aċċettata. Allura huwa importanti li fejn tidħol l-obeżità hija kaġun ta' ħafna problemi tas-saħħa. Waqt l-attività kien hemm appelli kontinwi biex wieħed jiekol aħjar. Is-sessjonijiet ta' Zumba għenu biex dawk preżenti ikollhom idea aħjar dwar l-importanza tal-eżerċizzju fiżiku. Bħalma qegħdin naraw warajna u Zumba, ejja nidħlu f'attività fiżika li jogħġobna. Jekk intħobb timxi, mur imxi, jekk inti tħobb tiġġogja, mur iġġogja, jekk intħobb tom, mur hom. Importanti li aħna nagħmlu attività fiżika u bekk inżommu l-pis tajjeb tul ħajjitna. Min-naħa tagħha nutritionist Daniela Kassola tkellmet dwar il-ħsara li ssir meta minħabba emozzjonijiet żejda wieħed jispiċċa jiekol aktar.